Gvern ġdid nazzjonalista u determinat li jpoġġi l-isport bħala priorità u jappoġġa l-proposta tal-Kumitat Olimpiku Malti, il-KOM, li tapplika biex torganizza avvenimenti sportivi. Dawn il-pjanijiet se jkunu parti mill-politika nazzjonali sportiva sas-sena 2025 imfassla mill-Partit Nazzjonalista, kif ġew diskussi waqt laqa bejn il-Kumitat Eżekuttiv tal-KOM u l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-isport David Agius. Id-diskussjoni kienet dwar kif dan kollu jista' jiġi milħuq u David Agius semma li issa wasal fit-tmiemu proċess li identifika l-bżonnijiet infrastrutturali biex avvenimenti daqstant importanti ikunu jistgħu jittellaw f'Malta. David Agius semma b'mod speċifiku kif gvern ġdid nazzjonalista se jinvesti f'taqali u jiżviluppa żona villaġġ ta' sport u eżerċizzju li jkun jinkludi jogging u walking track ta' 2 kilometri u nofs kif ukoll trek għaċ-ċikliżmu. U żied jgħid li l-Partit Nazzjonalista jiddedika fondi għal programmi kbar fl-infrastruttura sportiva biex jibgħat messaġġ ċar lin-nies li wieħed ikollu ħajja b'saħħitha u faċli u aċċessibbli. David Agius qal li fl-aħħar mill-aħħar l-iskopu li tinħoloq kultura sportiva kif jixraq lis-soċjetà tagħna. Biex dawn il-miri intlaħqu tassew, gvern ġdid nazzjonalista se jaħdem mill-qrib mal-KOM u mal-assoċjazzjonijiet sportivi madwar Malta u Għawdex. David Agius qal li l-Kumitat Eżekuttiv tal-KOM li dan kollu u aktar se jkun ippubblikat fid-dokument dwar il-politika sportiva nazzjonali tal-Partit Nazzjonalista li se jitnieda fil-futur qrib.